l-arrusa tiegħi kien ilna fuq sena noħorġu flimkien. U fl-aħħar iddeċidejna li niżżewġu. Il-ġenituri tiegħi berkuni, sħabi inkoraġġewni. U l-arrusa? Ha? Dik kienet qisha l-ħolma ta' ħajti. Kelli biss problema waħda qed ittaqqalli moħħi. Dik li kellha tkun il-kunjata tiegħi. Ma kellix ingerger minnha, imma kienet mara sabiħa fuq tagħha, smart, sexy u kultant anke tagħtini xi temiża minn taħt. Bdejt inħossni qisni bomba sa nisplodi. Ġurnata waħda ċemplet li u qalt li biex immur id-dar tagħha sabiex niċċekkjaw l-inviti tat-tieġ flimkien. Jiena mort. Kienet qiegħda weħeda d-dar u meta wasalt fessibsit li f'widnejja u qalt li kellha xewqat u ġibdiet għalija li ma setax taħbihom aktar. Allura qabel niżżewweġ u nikkommetti ruħi mat-tifla tagħha, xtaqt li tidħolli u tiskoprini imqara l-darba waħda biss. X'istajt ngħid? X'istajt nagħmel? Kelli xokk fuqi u ma stajtx inlissen kelma waħda. Allura, qalt li sejra fil-kamra tas-sodda u sir tistennini hemmhekk. U li jekk jien kont qed inħossni aċitat bħala. Kull ma kelli nagħmel kien li nsegwiha. Bla raqni miegħi. Ħarist lejn il-warrani tagħha jiżżeglek qislu pendlu tal-arloġġ iju til-attaraġġ. Għajt qisni ċassat. Sakemm ġejt tiegħi. Dort u tlaqt niġri għall-bib ta' barra. Ftaħt u ħriġt mid-dar. B'sorpriża kbira. Sibt li r-raġel tagħha qed jistennini barra. U bid-dmuħ f'għajnej ħannaqni miegħu qalli. Kemm aħna kuntenti b'din il-prova li għamilnielek. U li jien għaddejt minna mingħajr ma waqajt tal-provokazzjoni. Ma stajniex sibna raġel aktar fidil minnek għat-tifla tagħna. Imma nsejt il-bżiżaq fil-karozza.